Il-prioritali jmiss fil-ġlieda kontra d-diabete għandha tkun it-twaqqif mill-ġdid ta' kumitat parlamentari dwar id-diabete fiħdan il-Parlament Malti. Il-membru Ewroparlamentari Francis Zamidmek u l-kallim tal-Oppożizzjoni Mario Galia esprimew sodisfazzjon li l-Gvern qed jikkunsidra li wettaq il-proposta tiegħu għall-lot ta' Continuous Glucose Monitors lill-persuni li jbatu bil-kundizzjoni tad-diabete tat-tip 1. Il-Continuous Glucose Monitors u apparat li b'mod awtomatiku janalizza il-livell taz-zokkor fid-dem b'mod li jelimina l-bżonn li l-pazzjent jittaqab bejn 17 darbit kull jum. Francis Zamidmek kien għamel din il-proposta permezz ta' ittra mibgħuta lill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern wara taħdidiet fit-tul ma' persuni li jbatu mid-diabete kif ukoll ma' ġenituri ta' tfal b'din il-kundizzjoni. F'artiklu pubblikat mit-Times of Malta, il-Gvern qal li qed jikkunsidra li f'din il-leġislatura jimplementa din il-miżura proposta mill-Membru Ewroparlamentari Francis Zamidmek. Mario Galia enfasizza li meta f'pajjiżna rata għolja ħafna ta' diabete li hija kawża ta' diversi mart u kundizzjonijiet kroniċi oħra, il-Partit Nazzjonalista ma jistax jifhem għalfejn il-Gvern baqa' jirrifjuta li jerġa' jwaqqaf il-Kumitat Parlamentari dwar id-diabete. Dan il-Kumitat kien twaqqaf wara inizjattiva tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista jappella biex din il-weda li nataw il-Continuous Glucose Monitors ma tispiċċax fuq l-iskaffa u minnu fih il-Gvern jikkunsidra wkoll it-twaqqif mill-ġdid ta' Kumitat Parlamentari fiħdan il-Parlament Malti dwar id-diabete.